Il-katavru tar-raġel Malti li nstab mejjed il-ħadd filgħodu qalb l-Arbuxelli f'Buġibba ġie rilaxxat għad-difna. Dan hekk kif tul il-jum tat-Tnejn saret l-awtopsja fuq il-katavru li kkonfermat li r-raġel miet minħabba problemi f'qalbu. Ir-raġel missier ta' 49 sena x'aktar x'kien miexi waqt li seħħ il-każ hekk kif instab liebes żarbun tal-ġiri filwaqt li ġie identifikat mill-mowbajl. L-inkjesta dwar il-każ tmexxiet mill-Maġistrat Joe Mifsud li ordna r-rilaxx tal-katavru li nstab mejjed f'dawret il-Gżejjer f'Buġibba. L-investigazzjoni brabta ma' dan il-każ tmexxew mill-Ispettur Morris Kurmi u s-Surġent Glenn Karabot mill-Aħsa tal-Qawra. Ġie rilaxxat għad-difna l-katavru tal-priġunier ta' 28 sena minn Tasliema li s-sibt li għadda instab mitluf minn sensieħ f'ċella fis-sala forensika tal-Isptar Monte Carmeli u li aktar tard tilef ħajtu fl-Isptar Mater Dei. Wara li saret l-awtopsja, il-Maġistrat Joe Mifsud ordna r-rilaxx tal-katavru wara li rriżulta li l-mewt kienet marbuta mal-qalb. One News jinsab infurmat li dwar il-każ se jsiru eżamijiet tossikoloġiċi biex ikun stabbilit x'wassal għal dawn il-problemi.